Zebbuġ Kids, it-tfal tal-parroċċa ta' Santa Marija imtella s-sema fiż-Zebbuġ Għawdex jippreżentaw Dun Mikiel Attard, il-ħabib ta' Alla u tal-bniedem. Kitba tal-Arċipriet Dun Ġwan Sultana. Ix-xutja Maxim! Ix-xutja! Ara ġejnowa, ara tilqowx dan il-ballun. Issa naraw tiskurja għaliex. Imma kemm jien xorti ħażina, kieku xi darba tiġejni tajba. Dejjem għamilt il-ħajla tiegħi u ma nistax nirnexxi. Ikkalma Maxim, ħabib. Mela ma tiftakarx kien jgħidilna Dun Mikiel Attard, id-direttur spiritwali tal-klabb tal-futbol tagħna. Kollox in his time and in his way. Lissa tagħna mhux bil-fors tkun lissa tal-mulej. Laqqas xewqitna mi bil-fors xewqat il-mulej. Għalhekk nintelqu fidejh. Jien kieku dejjem nipprova nintelaq fil-mulej, imma mhux dejjem jirnexxieli. Bilħa qed issemmi lil Dun Mikiel Attard. Smajt li dan l-aħħar qed isir ħidma biex isir qaddies u x'veru. X'gost Noa kieku jien u int inkunu ltqajna ma' qaddies. Niftakar kemm il-darba ġie l-klabb tal-futbol bħala direttur spiritwali u jagħmilna xi taħdida. U kemm kien jiġi l-mużew il-koll kellimna Noa. Qed issemmi l-mużew Maxim. Kombinazzjoni t-tifel tiegħi ġejdin. Din il-ġimgħa rebaħ ktieb dwar Dun Mikiel Attard mill-mużew. Ġabu d-dar u flaxija qabel irqad bdejt iqqalef ftit il-paġni tiegħu. Jidhirx li ħlejġi sagħtejn taqra l-prietki? Sagħtejn? Mela mhux sagħtejn. Domtu mqajjem sa tlieta ta' filgħodu naqra fih. Paġna wara l-oħra. Rakkont wara l-ieħor ta' nies li f'ħajjithom iltaqgħu ma' Dun Mikiel. Għax tgħid kosux. Dun Mikiel kien jaf ħafna nies. U għamel ħafna u ħafna ġid. Isma' Noa, qed tarġa' ġġib li l-memorja ta' meta konna iżgħar. Ommi u missieri spiss kienu jmorru għandu biex iqerru jew jiedu xi parrir minn għandu. Maxim, Dun Mikiel kien qara u jagħti ħafna pariri. Fil-fatt dwar il-qrar kien jgħid hekk ara. Il-qrar u laqa fost l-akbar ħbieb. Mument ta' ferħ u mistrieħ u mhux mument ta' biża' jew kundanna. Dik x'karta hi Noa? Waqt li kont qed naqra l-ktieb dwar Dun Mikiel Attard, iltqajt ma' xi kelmiet li Dun Mikiel spiss kien iħobb jirrepeti u ktibthom għax verament laqtuni. Issa qed tiġġieb lill-kursità, taf x'int? Ma kontx naf li jien daqshekk tal-Knisja. Maxim, biex tkun taf lil Dun Mikiel m'hemmx għalfejn tkun tal-Knisja, għax Dun Mikiel kien bniedem ta' kulħadd. Isma', kif għandi ftit tal-ħin tgħidli xi ħaġa dwar Dun Mikiel, jien nafu ftit imma mhux ħafna. Ara Maxim, Dun Mikiel Attard twilet in-Nadur Għawdex nhar l-ewwel ta' Ottubru 1933. Iben Koronato u Anna Attard, l-ewwel wieħed fost 13 il-aħwa. Mela kienet familja kbira. Ħanejlek x'nagħmlu Maxim. Inti aqra dawn is-siltiet mill-kelmiet ta' Dun Mikiel u jien ngħidlek dwar ħajtu. Noa Noa. No redemption without blood. Ġesu fdina b'demmu. U jekk aħna rridu appostolat li jagħti l-frott, irridu nkunu lesti li nbagħtu. Dun Mikiel daħal is-seminarju meta kien għad kellu 10 snin u ġie ordnat saċerdot nhar it-12 ta' April 1959
fil-katedral ta' Għawdex mill-isqof Monsignor Giuseppe Paċ. Kien saċerdot għas-saċerdoti. Min barra li kien saċerdot eżemplari, kien direttur spiritwali fis-seminarju għal bosta saċerdoti. Bosta seminaristi u saċerdoti għadhom jiftakru dak li Don Michiel kien jirrepeti f'dawk li kien sejħilhom flaxi spiritwali li kien jagħmilhom kull nhar ta' tnejn flaxija qabel l-ikel. Ara, dawn huma ftit minnhom, aqrawhom. It's costly either way. Għax jew taċċetta s-salib tal-ħajja u titħaddan miegħu bħalma għamel Ġesu, jew ma taċċettax u tiddispram. Full stop, fresh line. Il-bieraħ intem ma tokki ta' nofs il-lejl u llum ser jisbaħ għalina jum ġdid. Full stop. Iqaf milli taħseb fuq in-nuqqas li issa indimt minnu u fresh line. Ħares il-qudiem u kompli miexi fi triq it-tajba. Don Michiel kien bniedem tat-talb. Kellu devozzjoni kbira għal mod kif jiċċelebra l-Ewkaristija u l-adorazzjoni Ewkaristika. Tafx qed niftakar Noa. Tiftakar darba kemm tħaqna meta waqt il-laqa semmirna id-diska Saturday Night Fever. Konna qedna Don Michiel se jttija għad-disko imma dakinhar x'rid jgħid. Saturday Night Fever, Don Michiel kien jifhem attività Ewkaristika għal kull nhar ta' Sibt bil-lejl. Kien qassam fuljet bil-lista tat-tabernakli kollha li hawn Għawdex u jistiednek tivvista lil Ġesu f'kull tabernaklu. Darba hija li kien l-Amerika batlu xi flus għall-karità. Don Michiel kitiblu lura u spiċċa littra bil-kelmiet niltaqgħu quddiem l-Ewkaristija. Ekku, Don Michiel kien devot ħafna tal-Ewkaristija u kien jitlob ħafna. Ara Maxim, aqra s-sentenzi li jmiss. With a prayerful mood, għax trid toħloq l-atmosfera u l-ambjent tat-talb biex tiffissa il-preżenza tal-mulej. Biżżejjed tgħidlu mulej nixtieq nitlob u tkun bdejt titlob. Childlike, not childish faith. Fidi daqs ta' tfal fil-ġenituri tagħhom. Fiduċja sħiħa. Imma mhux fidi ta' tfal li iktar tixbaħ li superstizzjoni, fiduċja imma mhux bluha. Don Michiel kien il-qassis tal-Parili. Hekk kien isejjaħlu l-isqof Nikol Kawki. Ħafna nies kienu fitxuh biex jagħtihom xi pariri siewi l-iktar meta jkollhom xi problema. Fil-fatt hawn miktub. Problem should sharpen you, not knock you down. Problema taf issir opportunità. Saram jaf jinbidel fi grazzjon. Iktar inkiseb ġid waqt mixja f'modja mimlija xewk milli waqt mixja fuq il-ward. U lil dawk li jħossuhom jaqtaw qalbhom kien jgħidilhom. Our disappointments are his appointments. Id-disappunti li nġarbu fil-ħajja jistgħu jiswew bħala l-appuntamenti tagħna mal-mulej. Jekk għandna fiduċja fl-ispiżjara, kemm iktar għandu jkollna fiduċja fis-Sinjur Alla. Faith vision, hekk li ħajjitna tkun qatt ta' fidi. Jekk ma nħaddanx l-għoda tas-salib għal Ġesu, ikolli nħaddan l-għoda ta' Ġuda. L-għażla f'idejja u l-konsegwenzi wkoll. Don Michiel Attard kien saċerdot dejjem żagħżugħ u kreattiv. Lilna tat-tim kien jgħidilna sport tal-glorja ta' Alla. Niftakar xi 40 sen ilu, darba fil-lejl tal-miliet flok morna d-disko, morna l-alta xlendi għax Don Michiel. Dak il-lejl kien jagħmel qudiesa żgħażagħ hemmhekk, minn dakinhar l-hawn qatt ma tlifta dik il-qudiesa. Għandek raġun.
Dun Mikiel malli kont iltaqa' miegħu kont intebaħ li hu bniedem ta' Alla. Kien jieħu l-okkażjoni biex jagħmel il-ġid għax kien jgħid kull okkażjoni hija grazzja. Imma kif kien isib ħin għal kollox? Kien jikteb fil-ġurnali u r-rivisti. Kien bniedem saqajh fl-art, anke l-vari u l-proċessjoni tal-ġimgħa l-kbira tagħhom sens spiritwali. Tiftakar Noa meta kien ħalli d-daqna bajda tikber? Niftakar u ngħid għax Dun Mikiel kellu spiritu missjonarju kbir. Ħoloq il-grupp missjonarju Awċi u kull sajf kien jorganizzja esperjenza missjonarja f'pajjiżi tal-missjoni bħal l-Eġittu, il-Kenja, l-Etjopja, il-Pakistan, l-Indja, l-Brażil, l-Alġerija u l-Peru. Barra minn hekk, bosta missjonarji jafu l-vokazzjoni missjonarja tagħhom lil Dun Mikiel. Imma ngħid jien x'għandha x'taqsam id-daqna ta' Dun Mikiel mal-missjonijiet? Għandha x'taqsam u ngħid Maxim, għax Dun Mikiel mill-ewwel jum li jmur il-missjoni kull sena ma kienx iqaxxar il-leħja u tikbirlu d-daqna. Imbagħad kien iqaxxarha f'Ottubru, l-għada tal-ġurnata missjonarja. Mill-ħajja ta' Dun Mikiel jolqtuni żewġ affarijiet, ritratt mill-isbaħ ta' żewġ qaddisin flimkien. Żewġ qaddisin flimkien. Iva, dak ir-ritratt ta' meta l-Papa Ġwanni Pawlu Tieni ġie Għawdex nhar is-26 ta' Mejju 1990. Hemm ritratt mill-isbaħ tal-Papa jkellem lil Dun Mikiel fil-bitħa tas-seminarju. U t-tifkira l-oħra? Dun Mikiel miet nhar 30 ta' Lulju 2004. Fil-funeral tiegħu li sar nhar 2 ta' Awwissu 2004 fil-Bażilika tan-Nadu. Waqt l-omelija, l-isqof Nikol Kawki iddeskriva lil Dun Mikiel bħala ġawra tal-kleru Awċi. Dun Mikiel kien marat ħafna, imma dejjem bata b'rassenjazzjoni, fidi u umiltà. Fil-fatt meta kien marid darba li l-oħtu qalilha, kemm sibta bitqila li ngħix il-paroli li kont ngħid. Ġieli mor ta' Pinu u kont nara lil Dun Mikiel hemm. Eżatt, Maxim. Dun Mikiel kellu devozzjoni kbira lejn il-Madonna ta' Piru. Kien jgħid il-Madonna kelmet lil Karmi Grima Blawċi waqqaf grupp ta' talb imsejjaħ ġim tal-Madonna ta' Pinu. Hemmhekk saret ukoll esperjenza ta' ħajja kontemplattiva fit-talb. Dun Mikiel, il-bniedem ta' Alla, il-bniedem ta' kulħadd, is-saċerdot tas-saċerdoti. Maxim, ejja ngħidu talba bl-interċessjoni ta' Dun Mikiel biex jekk kien ir-rieda ta' Alla naraw lil dan is-saċerdot Awċi dikjarat qaddis. Alla tat-tieba u tas-seta bla tarf, inti jogħġbok issejja lil Dun Mikiel għat-tard għas-saċerdozju u ridtu jkun għaddej bieżen fil-għalqa tiegħek. Aħna nfakruk u nroddulek ħajr grazzi li jinxerriet fuq il-poplu tiegħek permezz tal-Ministeru saċerdotali tiegħu. Kif ukoll permezz tat-talb u tas-sagrifiċċju li kien joffrilek. Aħna nitolbuk mulej biex jekk kien ir-rieda tiegħek inti glorifika lil Dun Mikiel u bl-interċessjoni tiegħu lilna tagħtina li tant nixtiequ u bil-ħerqa u fidi qegħdin irresqu quddiemek it-talb tagħna. Amen.